Ir-raġel, it-tigra u il-volpi. Raġel kien għaddej minn triq u ra tigra magħluqa ġewwa gaġġa kbira tal-ħadid. Resaq lejn il-gaġġa u t-tigra bleħen li jġiblek ħniena qaltlu: "Jekk jogħġbok, iftaħli, ja raġel ta' qalb tajba." "Mhux għax ma tiġinix ħniena minnek," wieġeb ir-raġel, "imma nibża li jekk niftaħlek inti tikollni." "Baqax ukoll, u dana wara li inti tkun ħennejt għalija," qalet it-tigra u deret hekk qalba sewda li r-raġel ġerra l-firroll, fetaħ il-biba tal-gaġġa u t-tigra ħarġet. "F'ħajjietek," qalet it-tigra, "issa taf x'irrid, ikla tajba u naħseb li inti tot għalija għax fik ikla ġmiela." Dak li msejk ir-raġel twerwer bil-biża' u imbikki talab lit-tigra biex ma toqtlux. "Taf x'nagħmlu?" wieġbet it-tigra. "Inħallik tajt din l-istorja tiegħek lil 3 ħwejjeġ u naraw xi jgħidu." L-ewwel ma sab dak ir-raġel kienet siġra u lil din qal kull ma ġralu. "La tistenni x'aħjar f'din id-dinja?" wieġbet is-siġra. "Jew illa ħsibt li t-tigra sejra tkun tafulek? Jien ukoll nagħti ken lil kull min jiġi taħti, iżda biex iħallsuni. Billi jaqtaw bċejjeċ minni biex jitimgħu lil-bejjem." "Għandna waħda ma milna xejn," qal ir-raġel bejnu u bejn ruħu. Baqa' miexi ftit ieħor u lemaħ baqra li kienet marbuta f'sinja. Resaq lejha u qalla bil-biċċa li ġralu. "Min dejjem hekk kien," qalet il-baqra. "U lili, meta stajt nagħti l-ħalib lil sidi, dan kien jagħtini l-aħjar ikel. Issa għax ma nistax nagħtih ħalib, rabatni f'din is-sinja naħdem il-jum kollu u nikol mill-lar." "Issa tama waħda biss fadalli u jekk ma jirnexxilix mitluf jien," ħaseb ir-raġel. Ħares law u lem biex jagħti il-maħx lil xi ħadd ieħor lil min jgħid l-istorja tiegħu u meta mara lil ħadd qabad u qal dak li ġralu li triq li kien miexi fuqha. "Bekk jitħallas il-ġid li wieħed jagħmel?" wieġbet it-triq. "Ma tarax jien niswa għal kulħadd u biex iħallsuni bitka żbir tar-riġlejn." Meta ra li ħadd ma żamm miegħu, l-imsejken ta' raġel mar frokna u beda jibki kemm jiflaħ. Fil-qrib kien hemm volpi li meta sama l-biki ġie u staqsa lil dak ir-raġel x'kien ġralu. "O kemm kifra xortija," qal ir-raġel u baqa' sejjer bl-istorja kollha li ġratlu. "Oqgħod, ħalli nara nista' x'ngħinek jien. Ħudni ħdejn it-tigra," wieġeb il-volpi u telqu. Malli waslu ħdejn it-tigra, il-volpi beda jirdrod bil-biża' u der li xejn ma seta' jifhem. "Ja sultana tal-bejjem," beda l-volpi, "dan ir-raġel għall-istorja u jien ma nistax nifhimha. Jekk jogħġbok nista' ntennija quddiemek biex inti tara nafix sewwa." "Tajjeb ejda," wieġbet it-tigra u l-volpi beda. "Dan ir-raġel kien magħluq ġewwa gaġġa." "Le ħmar," gergret it-tigra, "jiena kont f'gaġġa." "Fimt, mela jiena kont f'gaġġa." "U le ma fimt xejn, jiena it-tigra kont f'dik il-gaġġa ta' hemm. Qiegħed tara." "Iva ja sultana, imma ingħid jien inti kif tħalti. Jekk jogħġbok ma tistax turini ftit biex nifhem aħjar?" "Mela le," qalet it-tigra u minnu fih daħlet fil-gaġġa u kif kienet hemm ġewwa qajtet. "Issa żgur li tifhem, Sur Volpi, arani jiena issa bil-gaġġa." "Iva," wieġeb il-volpi, "u taf x'qiegħed ingħid, aħjar tibqem." U minnu fih sabbat il-bib u qafel it-tigra fil-gaġġa.
ir-raġel? Fid-dinja tajjeb tkun f'saħħtek, iżda mid-darba aħjar tkun rasek tilħaqlek. Imxi morru raġel u ħalli t-tigra hemm biex titgħallem